Il-kap nazzjonalista Alex Borch għalli l-poplu qed jgħid tuna Malta lura. Din dikjarazzjoni għamela waqt li kienet jindirizza attività politika fil-Belt Valletta fost l-affarijiet li tratta f'din l-attività kien hemm id-deċiżjoni tal-arbitraġġ internazzjonali li hu ddeskrivi hekk. Rigward l-arbitraġġ tal-Vitals u Stewards. Din hija wkoll saga li qisha ma tispiċċa qatt. Saga ta' gideb. Madankollu kollu l-kap nazzjonalista naqas billi jsemmi kif l-unika gidba li toħroġ minn dan kollu kienet dik li għamel is-snejn jinbogħod tal-Partit Nazzjonalista u l-esponenti tiegħu, ċoħe li minn dan il-kuntratt il-poplu Malti jinstera 400 miljun euro. Din in-narrattiva tant imbarazzat lil Partit Nazzjonalista b'mod partikolari lill-eks kap nazzjonalista Adrian Delija li b'mod konvenjenti qegħdin ħalluha barra meta jitkellmu fuq id-deċiżjoni tal-arbitraġġ. Tantu skomdu l-Partit Nazzjonalista li Alex Borch jitfatijaw fuq il-gvern. Anke fuq din is-sentenza tal-arbitraġġ, il-gvern rrid jiddevja l-attenzjoni tal-poplu, rrid jitmejjel bil-poplu Malti għawċi kollu. Din hija fatwalment skorretta għaliex kif wieħed il-gvern ippubblika d-deċiżjoni tal-arbitraġġ internazzjonali fl-intir tagħha, deċiżjoni li minni joħroġ kif il-poplu ħa servizzi li ħallas għalihom u li tal-ħallas ħa fair value for money. Iżda fl-istess attività, il-kap nazzjonalista infexxi jagħmel dikjarazzjonijiet isteriċi. Tuna Malta lura! Tuna l-Għawdex lura! Viva l-Partit Nazzjonalista!